Żagħżugħ ta' 18-il sena ammetta fil-qorti li ħaraq van fal-qormi. Fil-qorti intqal kif il-każ ġara fl-14 ta' Awwissu li għadda. Isem l-akkużat ma jistax jixxandar fuq ordni tal-qorti minħabba l-kundizzjoni tas-saħħa mentali tiegħu. Fil-qorti huwa ammetta l-akkużi kollha waqt li talab sabiex ma jintbagħatx il-ħabs. Hawnhekk il-qorti qalet li jekk l-akkużat jieħu trattament meħtieġ huwa ma jintbagħatx il-ħabs. Il-prosekuzzjoni qalet li hija identifikat lill-akkużat permezz ta' filmati elevati mill-filmati tas-sigurtà. Ir-raġel ta' 39 sena mill-Marsa jingħata l-ħelsien mill-arrest 5 tiem wara li tressa l-qorti. Il-ġimgħa Kert Buttigieg tressa l-qorti akkużat li kellu fuqu kilogramma ta' droga kokaina li allegatament saq sewqan perikolus u anke li kellu arma tan-nar mingħajr liċenzja. Fil-qorti il-prosekuzzjoni qalet kif l-akkużat allegatament wadda pakkett ta' droga barra mill-karozza wara li l-pulizija bdiet issegwih. Buttigieg ingħata l-ħelsien mill-arrest wara li l-prosekuzzjoni ddikjarat li ma kellix xhieda. Huwa ngħata l-ħelsien mill-arrest fuq depożitu ta' €7,500 u garanzija personali ta' €17,500. L-imħallef Edwina Grima ċaħdet it-talba ta' Jorgen Fenech dan wara li d-difiża ta' Jorgen Fenech għamlet talba biex l-imħallef Grima tastieni milli tippresedi il-ġuri ta' Fenech brabta maqtil ta' Daphne Caruana Galizia. Din it-talba saret minħabba li l-imħallef Grima tista' tkun qed tippresjedi flimkien ma' mħallfin oħra fl-appell li jista' jsir wara l-ġuri. Intant l-Uffiċċju tal-Avukat Ġenerali sejjaħ din it-talba bħala waħda frivola u ċaħat li kien involut fl-għażla tal-ġudikant. Kien għalhekk li l-imħallef Grima qablet ma' dak li qal l-Avukat Ġenerali u ddikjarat li ma kien hemm l-ebda ostakli biex tippresjedi f'dan il-ġuri.